Pajjiżna fakkar is-37 anniversarju minn mindu Malta saret Repubblika, jum li tfakkar bil-parata quddiem il-Palazz il-Belt. Sinifikanti f'dan il-jum kien id-diskors tal-President ta' Malta George Abela li fil-preżenza tal-ogħla dinjitari tal-pajjiż qal lider li qed joktor il-kunsens li riformi kostituzzjonali ġodda saru neċessità. Ippropona li fl-ewwel nofs tas-sena d-dieħla ikun hemm forum pubbliku biex jiddiskuti x'riformi kostituzzjonali huma meħtieġa u relevanti għal żminijietna. Dr. Abela qal huwa jinsab dejjem dispost li jagħmel il-partit tiegħu jekk jiġi mitlub bla waħdieni li wara li ssir diskussjoni wiesa ma' kull min huwa interessat tissaħħaħ id-demokrazija f'pajjiżna. Il-President kellem dwar is-sitwazzjoni ekonomika dinjija u qal li l-iżvilupp ekonomiku għandu jkollu bħal mira tiegħu il-ġid tal-poplu, l-għajnuna lil min jeħtieġ l-aktar u l-ġustizzja soċjali. Waqt iċ-ċerimonja tal-għoti tal-midalji spikkat fost l-oħrajn il-ħatra bħala uffiċjal tal-Ordni Nazzjonali tal-Mertu ta' Alfred Bonnici. Bonnici kien wieħed mis-sitt deputati nazzjonalisti li ironikament fl-1974 ivvotaw kontra il-Kostituzzjoni ta' Malta Repubblika. Ingħataw medalja wkoll fost oħrajn Prospero Grek, Timothy Rowland Morley, Victor Aquilina, Nicolas De Piro, Gejtu Vella, Thomas Cremona, William Ketkuti, Enzo Guzman, Paolo Haber u Lino Vella. Sa dan it-tant l-eks dittatur Libjan Muammar Gaddafi u l-eks dittatur Tunezin Ben Ali tneħħilhom it-titlu ta' kumpaniji tal-unur tal-Ordni Nazzjonali tal-Mertu. Min-naħa l-oħra iżda Muammar Gaddafi għadu jidher bħala membru onorarju tax-xirka ġieħ ir-Repubblika.